L-Uffiċċju tal-Arbitru għas-Servizzi Finanzjarji laqa' 192 ilment minn konsumaturi li għamlu użu minn dawn is-servizzi f'Malta tul l-2018, żieda ta' 10% fuq in-numru tal-menti li daħlu fl-2017. Dawn jinkludu fost l-oħrajn ilmenti ta' persuni li ngidmu minn xi servizz bankarju jew servizz qarrieqi tal-assigurazzjoni. L-Arbitru għas-Servizzi Finanzjarji, l-Avukat Reno Borġ, spjega illi r-rapport annwali tal-uffiċċju tiegħu għall-2018 juri li 70% tal-ilmenti kienu marbuta mal-investiment. L-iktar li jidħlu każi ta' mis-selling, jiġifieri meta xi ħadd jgħid li beħulu prodott ma kienx adattat għalih, ma tawx l-informazzjoni jew taħ informazzjoni qarrieqa, u allura l-fatt li ma jkunx jingħata dak l-informazzjoni, allura da ma kienx jista' b'mod liberu jażel li jidħol f'dak l-investiment. U dak hemm regoli anke tal-Unjoni Ewropea u l-liġijiet anke tagħna tal-MFSA illi aħna nimxu ma' dawk ir-regolamenti. Isegwu dawn it-tip tal-menti minn klijenti hemm dawk marbuta ma' servizzi bankarji li fl-2018 laħqu l-20%. Kien hemm min għax ma fetħulux pereżempju basic payment account, kien hemm min fuq telf ta' credit cards, u kien hemm ukoll fuq transfers ta' flus ġieli jkunu transfers minn barra minn Malta għal Malta u viċi versa. U kien hemm ilmenti fuq dak ukoll. 54% tal-ilmenti saru minn klijenti barranin, fil-waqt li 46% saru minn klijenti Maltin. Fl-istess ħin in-numru ta' deċiżjonijiet milħuqa fl-2018 ilaħħaq il-139, kważi d-doppju ta' dawk milħuqa fl-2017. Dan ifisser il naqsu b'mod qawwi l-każijiet pendenti, tant li r-rapport annwali jgħid ċaru tont li l-każijiet kollha li nfetħu fl-2016 ġew konklużi flimkien mal-maġġoranza tal-każijiet li tresqu quddiem l-uffiċċju fl-2017. Fl-istess ħin in-numru ta' talbiet u każijiet żgħar żdied għal 1016 fl-2018 biex bekk b'kollox l-uffiċċju laqa' 2057 talba mindu twaqqaf fl-2016. Dr. Borġ qal li l-viżjoni ċara tal-uffiċċju tiegħu hi li apparti li jaqdi l-partijiet kollha bl-aħjar mod u skont dak impost mill-liġi huwa li kemm jista' jkun kollox ikun riżolt b'medjazzjoni, xi ħaġa li fi kliemu hija aktar kwistjoni ta' kultura milli ta' proċedura. Il-medjazzjoni hija kwistjoni ta' kultura, ġifieri issa ma nistax ngħid li f'Malta tagħna dik il-kultura sekk qawwija li n-nies jaslu fil-medjazzjoni. Però nista' ngħid illi kellna xi każi wkoll li ġew solvuti waqt il-medjazzjoni u aħna dejjem inħajru li jista' jkun il-każi jiġu solvuti fil-medjazzjoni kemm għall-interess tal-konsumatur anke fl-interess ta' min qed joffri s-servizzi finanzjarji. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.